Permezz ta' ftehim iffirmat bejn il-gvern, ir-Rugby Football Union u l-klabb tal-futbol ta' Hibernians se jinħoloq kumpless tal-futbol u r-rugby. Dan se jsir b'investiment ta' żewġ miljun u 200,000 euro fuq art tal-klabb ta' Hibernians se tinsab bejn l-istadium tal-istess klabb u dak tal-hockey. Iż-żona identifikata se tinbidel f'kumpless tal-ogħla livell li jista' jospita l-logħob lokali u internazzjonali jesa' mal-500 spettatur u se jkun aċċessibbli għal kulħadd. Dan filwaqt li se joffri l-faċilitajiet neċessarji kemm għall-futbol kif ukoll għar-rugby. Il-President tal-Klabb tal-Futbol tal-Hibernians Tony Bezzina stqarr kif l-investiment se jsostni t-turiżmu sportiv li l-klabb Hibernians ilu snin involut fih. L-ewwel nett din-naħa tal-pajjiż hawn raħ ġdid u din-naħa tas-sawt ħajkun hawn kumpless issa komplut. U nisperaw li jiġi utilizzat biżżejjed, nisperaw li nkabbru anki il-negozju li għandna ta' sports tourism, għaliex hawnhekk inna kważi 20 sena jiġu t-timijiet minn barra u jittrenjaw hawn bejn Jannar u April. Naħseb jiena xi ħaġa sabiħa u l-ħanżeb iktar il-pajjiż. Min-naħa l-oħra l-President tar-Rugby Football Union Steve Busuttil qal li x-xewqa li jkollhom ground kienet ilha hemm u issa se titwettaq, twettiq li se jsaħħaħ ir-rugby f'pajjiżna. Kien hemm żminijiet qabel fejn kien hemm diskorsi li ħanibnu stadium tagħna u ħafna proġetti li qatt ma konna nistgħu naslu għalihom. Tneħħi daqsxejn mill-piece tal-finanzi aħna bħala kif qed ngħidu bħala association aħna association żgħira m'għandniex dik responsabilità ta' li rridu nsibu l-fondi, rridu nimpjegaw in-nies biex nżommu l-maintenance u l-ma u dawn l-affarijiet, ġifieri aħna kemm ma nagħmlu li għalina hija komda ħafna niġu nilagħbu u morru kontenti li nkunu użajna ċertu faċilitajiet ta' ċertu livell. Ix-xogħol fil-kumpless huwa maqsum fi 3 fażijiet fost oħrajn se tingħata attenzjoni għall-installazzjoni tal-użu tal-ilma biex il-wiċċ tal-ground ikun ta' kwalità għolja. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi stqarr li dan hu investiment kbir għall-isport Malti li jħeġġeġ l-involviment ta' iżjed żgħażagħ fl-isport. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Krista Ġus innota kif qed jikber l-interess tar-rugby fost it-tfal u dan minn mindu ddaħħal fl-iskejjel. Iħares il-qudiem biex ma' tlestija tal-kumpless ir-rugby jattira logħbiet internazzjonali kif ukoll timijiet tal-futbol internazzjonali li bejn Jannar u Marzu ifittxu fejn jitħarġu.